Inizjattiva ġdida mixja ritratti bl-isem ta' Where the Bored Things Are tħeġġeġ lill-pubbliku Malti esplora l-irħula Maltin minn angoli differenti minn tas-soltu. Il-proġett joffri esperjenza kreattiva mingħajr bżonn ta' esperjenza u jinkludi wkoll wirja finali tax-xogħlijiet tal-parteċipanti. Il-proġett dar diversi lokalitajiet fosthom ħal-Balzan, Ħallija, Ħattart u l-Ħamrun. Lisa Gwen, fotografa u awtriċi, hija waħda mill-persuni li qed tmexxi dawn il-mixjiet. Jiena noqgħod il-Ħamrun għaw partijiet minnu li huma vera speċjali fejn għandek żbuħija inkredibbli. Dejjem għandi l-kamera f'idejja, dejjem għandi l-mobile u dejjem id-dokumenta. Dejjem nieħu ritratti. Il-proġett huwa mmexxi minn tim li qed jigwida l-parteċipanti biex josservaw it-toroq u l-kwalitajiet familjari permezz ta' fotografija. Hija xi ħaġa li qegħdin noffru b'xejn biex bekk in-nies ikunu jistgħu jaraw l-ispeċjalità ta' dawn il-walks li qegħdin nagħmlu. Peress li dejjem ngħaddi bil-karozza qatt ma nkollu ċans inħares l-emmolaw, dejjem tara daw it-toroq kwieti, pereżempju darna llum daw toroq kwieti, ħafna arkitettura sabiħa. Soltu l-ħamrun nipprova nevitaħ minħabba traffic pereżempju, imma llum kelli ċans nimxi bil-kwiet, napprezza dak ta' madwari u ngawdi dan il-delizzju wkoll tal-fotografija. Il-proġett jistieden il-parteċipanti naqsu ftit mir-ritmu li xi kultant frenetiku tal-ħajja u jħarsu b'aktar dettall lejn l-ambjent ta' madwarhom. F'din il-mixja mhux Maltin biss ħadu sem. You come here and discover new places, new spaces. Photography is a way of communication and bringing life to these spaces, I think is really important. Having Maltese people showing you, it's amazing. Il-proġett huwa finanzjat mill-Kunsill Malti għall-Arti.